Jidher li l-eks Prim Ministru Libjan Ali Zejdan qed jisken f'Malta u qed jgħix f'appartament fix-Xemxija u qed ikollu sigurtà qawwija miegħu 24 siegħa kuljum provduta mis-servizzi sigreti Pulizija Pajżana. Dan kontra dak li kien qal il-Prim Ministru Joseph Muscat. Fil-11 ta' Marzu li għadda Joseph Muscat kien ikkonferma li l-waqfa ta' Zejdan f'pajjiżna ma kienet xejn għal ftit ħin sakemm l-ajruplan privat li kien qed jivvjaġġa fuqu jingħata il-fuel u jibqa' jtir lejn pajjiż ieħor. Għalkemm il-Prim Ministru Muscat ma kienx semma l-ebda pajjiż, kienet ingħatat l-impressjoni li Zejdan mar il-Ġermanja, pajjiż fejn Zejdan għatta madwar 20 sena jgħix fih. Dan l-istazzjon huwa infurmat li xi nies dan l-aħħar raw lil Zejdan li kien tilef vot ta' fiduċja fil-Parlament Libjan fi Tripli jikol f'ristorant fil-Meliħa. Tim ta' Net News il-ħadd tal-ħabta ta' nofsinhar kien fix-Xemxija fejn iffilmja il-membri tas-sigurtà li kienu qassa fid-daħla tal-appartament fit-tielet solar ta' blokka A tal-kumpless residenzjali l-Ambjent fix-Xemxija. Malli raw li l-kru ta' Net News il-membri tas-servizzi sigreti bdew iċemplu lis-superjuri tagħhom u jinformawhom bil-preżenza tagħna. Huma kienu erba' b'kollox u kellhom żewġ karozzi Peugeot bin-numri FQZ 016 u IQZ 152. U anke deru jitilqu b'veloċità qawwija mill-post wara ftit jerġgħu lura quddiem id-daħla tal-blokka ta' appartamenti. Dan l-istazzjon għandu informazzjoni li Ali Zejdan għall-ewwel li beda jgħix f'Malta bil-moħħbi tal-poplu Malti u bil-barka tal-Gvern kien jgħix f'appartament f'Taslima, imma jidher li xi nies kienu għarfuh u għalhekk bidel il-post u mar joqgħod f'dan l-appartament fix-Xemxija. Ali Zejdan li ma kellux permess iħalli art weridu fil-fatt ħalla l-Libja fil-11 ta' Marzu u l-ajruplan waqaf Malta għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija. Skont il-Prim Ministru Joseph Muscat biex jagħmel refueling. Huwa mifhum li Zejdan qed ikun investigat b'rabta ma' irregolaritajiet finanzjarji. Kien il-prosekutur tal-Istat Libjan li kien qal li Zejdan mhux suppost siefer barra l-pajjiż għaliex hu qed jaffaċċja akkużi finanzjarji serji. Dan l-istazzjon bat anke numru ta' mistoqsijiet lill-Uffiċċju tal-Informazzjoni tal-Gvern biex jikkonferma din l-aħbar, iżda l-Gvern qed jiġħad kategorikament il-preżenza tal-eks Prim Ministru Libjan. Il-kelliem għall-Gvern Kert Farrugia sostna li huwa stat ta' fatt li Ali Zejdan mhux qed jgħix f'Malta u żied li kieku kien minnu il-Gvern ma kienx jiġħad. Rapporti fil-medja qalu li nhar il-ħadd li għadda l-ħabta tas-sija kwarta wara nofsinhar, iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri der jitlaq mill-appartament fejn hemm jgħix Ali Zejdan. Għalhekk il-mistoqsija li qed jistaqsi l-poplu Malti hi ma' min qed issir din is-sigurtà kollha mħallsa minn flus il-poplu u ma' min iltaqa' iċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru.